4 tfal Palestinjani minn Gaza, 3 subien u tifla waslu f'pajjiżna biex jirċievu kura medika u ma waslu wara vjaġġ twil lejn Malta fis-sigħat bikrin tal-ħamis filgħodu. Dan hekk kif diġà tħabbar fl-aħħar ġimgħat mill-Prim Ministru Robert Abela. Bekk Malta komplet toffri din l-għajnuna umanitarja u laqgħet lil dawn it-tfal u qrabathom li qed jakkumpanjawhom. Fi stqarrija mill-Uffiċċju tal-Prim Ministru ġie spjegat li saret ħidma kkoordinata taħt inizjattiva imħadma skont il-mekkaniżmu tal-Unjoni Ewropea bis-sem tad-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili. It-tfal se jirċievu kura medika mill-professjonisti fl-Isptar Mater Dei filwaqt li l-qraba qed jiġu ospitati mill-Aġenzija għal ħarsien ta' persuni li jkunu qed ifittxu l-għażir l-awas. Wan jitkellem mat-tabib tal-emerġenza Dr. Michael Spiteri li spjegalna il-proċess sabiex tingħata l-għajnuna medika lil dawn it-tfal Palestinjani. Dr. Spiteri għalinna li x'ħin waslu Malta saru it-testijiet neċessari waqt li qal li l-ġrieħi ta' tfal jinsabu f'diversi partijiet ta' ġisimhom. F'dak l-istadju kull klijent mbagħad jibda jitlesta għalih pjan ta' kura għal bżonnijiet ikun tailored eżattament għal bżonnijiet ta' dak il-persuna u dan ma jinkludix biss għajnuna fiżika imma anke għajnuniet psikoloġiċi u soċjali u affarijiet materjali ta' kuljum. U dan isir kollaborazzjoni sħiħa ma' dipartimenti oħra inkluż l-awas fejn il-proċess jara lil persuna bħala mod holistiku, mhux min-naħa medika biss. Spjega li huma jingħataw għajnuna psikoloġika waqt li adattaw għal kultura Maltija. Fosthom jiġi spjegat x'inhu l-lob tan-nar minħabba li dan jixbaħ il-bombi tal-gwerra li sfortunatament esperjenzaw fl-aħħar snin. Tkellimna ma' Entni Piżani, id-direttur tal-operat fih dan id-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili, li spjega l-ħidma koordinata b'dawn it-tfal Palestinjani li spiċċaw hawn wara vjaġġ twil li spiċċa titjira mis-Slovakkja. Dik kienet ħidma koordinata, kienet ilha għaddejja għal dal-aħħar 11-il xahar, ħidma intensiva biex daw it-tfal ikun jistgħu jiġu hawn Malta flimkien ma' ħafna awtoritajiet oħra fosthom il-Mekkaniżmu Ewropew, il-World Health Organization, b'dil-loġistika kollha it-tfal ġew hawn Malta u bekk issa se jingħataw il-kura li għandhom bżonn. Sa dan it-tant f'kitba fuq Facebook, il-Prim Ministru Robert Abela għalli matul il-lejl pajjiżna laqa' lil dawn it-tfal waqt li l-Gvern se jkompli joffri l-għajnuna umanitarja f'waqt li se jibqa' jaħdem bis-saħħa favur il-paċi.